Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kemm nixtieq l-lubkelli ta' kemm huma lejk ingrati ta' dawk li ma jarfukx biex tant qlub lilek kont nagħti. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Imma għaliex qalb waħda tajtni kollha lilek innatija bħala l-vittma tal-imħabba tant għalihom kemm għalija. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Mill-imqaddes tabernaklu u Ġesu qatlet insini, fidu tama kattar fija b'nar imħabtek intimlini. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. O Ġesu, fuq ħsibijieti, fuq kull xewqa tal-qalb tiegħi, xerred dejjem il-barka tiegħek mod li tibqa' dejjem miegħi. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek kull li tridint kif fis-semek da fl-art. Is-slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Għatihom o mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Dan il-jum għażiż tal-erba' għanna ħafna intenzjonijiet għal min nitolbu, nies li qegħdin hawnhekk, hawn min qed jieħu l-kura barra minn Malta, hawn min qiegħed l-isptar Malta jew Għawdex, hawn min tilef il xi ħadd għażiż qed nitolbu għal eżistana mejtin. Għandna ħafna intenzjonijiet dalgħodu, hekk nitolbkom biex tingħaqdu magħna kemm issa u kemm x'ħin nidħlu fil-kappella. Bħalissa hawn servizz ta' qrar. Għaw il-patrijiet Kapuċini u nitlobkom hekk biex min jixtieq namlu propju l-qrara tajba. Imbagħad il-lejla wara l-quddisa tal-5 bit-talb tas-salmi jasal pellegrinaġġ mill-parroċċja tal-Qalb ta' Ġesu mill-Fontana. Kun hawn il-quddisa tas-6:30, l-aħħar quddisa tkun dik ta' 8. Ibatu ħafna l-żgħażagħ u l-familji żgħar. Ħudu ħsieb il-mobiles. Tirrispondux minn ġol knisja, għamluh silent. Lil biss, qed nerġa' nappella, lil biss anke l-irġiel, mhux in-nisa biss. Kulħadd noqogħdu attenti meta nżuru d-dar tal-Alla, għax qed nillaxkaw wies kieku tafu kemm inħabbtu wiċċna ma' sitwazzjonijiet xejn faċli x'in inkunu fil-bieb fl-entrans tal-Knisja. Infakkarkom l-14 ta' Awwissu, il-velja nibdew fit-8, se jkun hawn ħafna nies, immintom ħeġġu l-oħrajn. Ġibula ħafna nies il-Madonna għal-lejt tas-sajf, lejt tal-Assunta. Qed nagħmlu appell fix-xahar ta' Awwissu għal dawk li jixtiequ ikunu l-ħbieb tas-santwarju ta' Pinu. Min jaqra, min ikanta, neħtieġu ħajjata, neħtieġu nies li jnatfu fis-santwarju, neħtieġu nies li jitolbu, ikunu ta' interċessjoni quddiem dawn l-intenzjonijiet kbar li jidħlu f'dan is-santwarju. U għalhekk min jixtieq minnkom imlew karta li hemm wara għażlu fejn tistgħu tagħtu daqqatit imbagħad tixtħuha fil-kaxxi intom u deħlin mill-Knisja. Nar Santa Marija, il-15 ta' Awwissu l-qudies ikun 6:15, 8:30, 10, 11:15 ta' filgħaxija tkun fil-5. Bej il-5:30 u s-6 jibda pellegrinaġġ fuq l-għolja ta' Ammar. Fl-għaxija fil-5 fid-dar ta' French, in-nies jiltaqgħu biex ngħidu rużarju.
il-festa tal-Madonna, itluħ fis-sema tagħha, tinsewx hija l-festa tat-titular ta' dan is-santwarju. Il-Madonna ħallit il-qabar vojt, u għalhekk ngħidu 3 Ave Marijiet dejjem ta' 3 ijiem li damet fil-qabar. Qegħdin fis-sitjum tal-Kwindiċina minn 15. Fil-bankiet hemm tal-Bażajra, l-Ġagolatorja u Marija Wisgrazzjuża. Ħanejduha min ma jafiex, ħuduha magħkom u tgħallmuha bl-amment. Min irid ikompli l-Kwindiċina d-dar fil-ħanut għandna ktib żgħir jiswa biss €1.50 sabiħ. Bl-istampi tal-kulur u t-talb. Ħalli kull jum tgħidu t-talb li aħna qed impoġġuh fuq il-Facebook tas-santwarju. Issa inħejju ruħna ħalli nkunu nistgħu nisimgħu l-quddies. għalixin għal-ħajja jsir. Fik is-seta, fik il-ħina, int fawwara ta' kull ġid. Lodwa tajba lil kulħadd, illum waħda mill-erbat qed taħbat ukoll il-festa tad-dedikazzjoni tal-iktar bażilika jew knisja antika f'Ruma iddedikata lil Madonna, Santa Maria Maggiore. Nitolbu bl-interċessjoni tal-Madonna għalikom, eżis emigranti l-iktar dawk tal-Awstralja, dawk li qed issegwuna, dawk li tkunu qegħdin titolbu magħna, u nsellem lilkom hawnhekk preżenti għal din l-Ewkaristija f'waħda mill-erbat f'dan is-santwarju. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Ejjew nagħtu bidu għal qudiesa billi nitolbu maħfra minn ħtijietna. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna. Nistqar l-Alla li jista' kollox,
lilkom ħuti, jiena dnibta ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emin, billi ħallejt dmirijiet. Ħtija tiegħi, l-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġi, l-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti itolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, nitolbu warrab minn qudiem għajnejk mulej il-ħtijiet tal-poplu tiegħek biex aħna li m'għandniex ħila noġbuk insalvaw bit-talb ta' ommi ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. F'dak iż-żmien oraklu tal-mulej, jien inkun Alla tat tribujiet kollha ta' Iżrael u huma jkunu l-poplu tiegħi. Dan jgħid il-mulej, il-poplu li ħeles mis-sejf sab ħnina fid-deżert. Iżrael terraq lejn il-mistrieħ tiegħu. Mil-bot il-mulej derlu, bimħabba ta' dejjem ħabbejtek, għalhekk il-ħlewa tiegħi jirfajt għalik. Jien nerġa' nwaqfek fuq riġlejk o xebba ta' Iżrael u inti tieqaf. Terġa' tiżejjem bit-tnabar tiegħek u toħroġ tisfen ferrieħa. Terġa' tħawwel id-dwieli fuq il-muntanji tas-Sammarija. Il-bdiewa tiegħek iħawlu u jiġbru l-ewwel frott. Għax jasal jum meta fuq il-muntanja ta' Efraim l-assisa jgħidu u jgħidu. Qumu, ejjew nitilgħu Sion għand il-mulej Alla tagħna. Għax dan jgħid il-mulej, għannu bil-ferħ għal Ġakob, selmu lill-ewlieni fost il-ġnus. Xandru, faħru u niedu. Il-mulej salva l-poplu tiegħu, il-fdal ta' Iżrael. Il-kelma tal-mulej. Assal minn wieġbu. Il-mulej iħarisna kif ra jħares il-merħla tiegħu. Isimgħu ġnus kelmet il-mulej. Xandru għal-bot fil-gżejjer u għajdu. Dak li xerret lill-Iżrael jiġbru u jħarsu kif ra jħares il-merħla tiegħu. Għax il-mulej feda l-Ġakob, ħelsu minit wieħed aqwa minnu, għat jiġu jannu fuq il-olja ta' Sion u wiċċhom jiddi minħabba tiba tal-mulej. Jifirħu x-xebbiek bis-sfin, jifirħuż-żgħażagħ u x-xjuħ, jiena nbiddel il-vistu tagħhom fena, infarraġhom u nferraħhom wara l-hemm tagħhom. Profeta kbir qam fostna u Alla żar il-poplu tiegħu.
Mara, il-fidi tiegħek kbira, il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien, Ġesu ħareġ minn hemm u telaq l-Entir u Sidon. U ħarġet waħda mara Kananija minn dawk l-inħawi qabdet tajjat u tgħid: Ħenna lija mulej bin David, binti għandha fija xitan u madura ħafna, iżda hu ma weġibix kelma. Resqu lejh id-dixxipli tiegħu jitolbuh jgħidulu: Eħles minna għaġġejja tajjat warajna. Imma qalilhom: Ma ġejx mibgħut ħlief għan-naċ li jintilfu mid-dar ta' Iżrael. Iżdi resqet, inxteħtet qudiemu qaltlu: Emni mulej, u weġiba, mhux sewwa tieħu l-ħobs tal-ulied u tixtħu il-ġriewi. Ekku mulej qaltlu, iżda l-ġriewi wkoll jieklu l-frak illi jaqa' minn fuq il-mejda ta' sidinhom. Mbagħad wieġeb Ġesu u qalilha: Mara, il-fidi tiegħek kbira, ħajsirlek kif tixtieq. U minn dak il-ħin stess binta fieqet. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Min jaf kemm tiltaqgħu ma' nies laqgħu qalbhom mill-ħajja. Forsi hawnhekk stess. Forsi mid-djar tagħna stess. Kemm nies jiġu anke tapinu biex jerġgħu jieħdu l-qawwa, il-fiduċja li bniedem ikollu bżonn biex jibqa' miexi. Jibqa' miexi lejn Ġesu u ma' Ġesu. Il-kelma talla llum tagħmlilna ħafna kuraġġ. Kien hemm mara li ma qetitx qalba. Tmur ħdejn Ġesu tgħidlu: Għamel xi ħaġa. U Ġesu ma jgħid xejn. Tkompli tiġri wrajh. Tkompli tmur tfittxu. U d-dixxipli jgħidu: Għamlilha xi ħaġa ħalli toqgħod bikwieta. Mbagħad jgħidilha lil din il-mara illi ma kinitx minn tal-qalba, kienet ġejja minn ċetu ta' nies oħrajn: il-fidi tiegħek għax jien ma ġejtx għal minu b'saħħtu. Jien ġejt infittex il-minu marit, il-min għandu bżonn u minn minna m'għandux bżonn. Kelma li tagħmlilna ġejt u ħuduha magħkom id-dar hija l-kelma li qalilna dalgħodu il-profeta Ġeremija: Bl-imħabba li lilek dejjem ħabbejtek. Jekk nistgħu napplikawha għalina din l-imħabba li Ġesu għandu u li ma taqta' qalb qatt, għax jekk il-bniedem jaqta' qalbu minn Alla, Alla ma jaqtax qalbu mill-bniedem. Anke mill-midneb jibqa' jfittxu. Din l-imħabba ma qatet qatt, anzi sabet post partikolari f'dik li aħna nħobbu, Marja ta' Nażaret, il-Madonna. Illum il-Knisja qed tfakkar id-dedikazzjoni, jiġifieri il-konsagrazzjoni ta' waħda mill-4 bażiliċi kbar ta' Ruma. Hemm waħda dedikata għal San Pietru fuq l-Olja Vatikan, hemm il-Katedral tal-Papa, San Ġwan il-Lateran, imbagħad hemm fejn hemm mitfun hemm il-fdalijiet tal-Apostlu missierna San Pawlo Forlemura u jibqa' din. Din ġiet ikkonsagrata bħallum. Dil-Knisja importanti, Santa Marija Maġġora, xija l-eqdem Knisja il-Punent illi hija dedikata lil Madonna. Ħafna minnkom nimmaġina li marru. Hemmhekk hemm kwadru id-dedikat lil Madonna, il-protettriċi
tal-poplu ta' Ruma, Salus Popoli Romani, u il-Papa, partikolarment Franġisku, kull darba li kien se jmur ximkien, kien imur jaħdilha l-fjuri u jitloba. Issa, xrabta hemm hekk din il-Knisja. L-ewwel din il-Knisja ta' Ruma tfakkar dak li ġara fil-Konċilju ta' Efesu, illi ġabar iktar minn 200 isqof imxerdin mal-imperu mad-dinja kollha. Ġewwa Efesu. U dakinhar x'in infetħu l-bibien wara dal-konċilju. In-nies kienu qed jistennew hemm barra, jgħid San Ċirillu, wieħed mill-padri tal-Knisja, bil-fjakli fidejhom. U fil-pjazza quddiem il-Knisja ta' Santa Marija ġie dikjarat Marija hija Theotokos. Xi tfisser? Marija hija Omm Alla. Nestorju kien jgħid Omm Ġesu għaliex twilet minn Marija ma mhux bħala Alla fid-divinità, libes id-divinità meta mar biex jitgħammed. Imma l-Knisja dak li twilet minn Marija veru Alla u veru bniedem. Għalhekk ngħidula Mater Dei, Omm Alla. Omm Alla. Issa, xrabta hemm ma' dil-Knisja f'Ruma illi l-Papa Sistu għamilha tant kbira din il-Bażilika li iżżomm parti mill-injam tal-maxtura ta' Betlem fejn twieled Ġesu f'din il-Knisja, li l-Papa Sistu mill-Knisja San Ġwan il-Lateran lejn Santa Marija Maġġore kien jiġbor in-nies fil-festi tal-Madonna, fosthom fil-festi tad-Dormizzjoni u t-twelid tal-Madonna, u stess il-Papa jimxi fit-talb skalz ħafi biex jitlob il-ħnina talla. Tapinu għaddew 15-il sena. Minn meta? Fis-sena 431 kien sar dal-konċilju. U hawnhekk kienet issaġġriet il-fama. In-nies kienet ċelet bl-imħabba. Il-kappella kienet żgħira lejn il-Madonna ta' Pinu. U għalhekk biex ifakru il-Konċilju ta' Efesu dawn iċ-ċentinarju mill-iktar importanti, il-Papa ta' dak iż-żmien kien kiteb ittra, kien il-Papa Piju 11, u rrikmanda lin-nies biex jitolbu ħafna l-interċessjoni tal-Madonna f'sena Marjana l-1931. L-isqof Gonzi ħad l-okkażjoni u billi ta' Pinu kien għadu lura fil-bini qal ejja ħallestu l-bini, ejjew ħallestu dil-Knisja. U n-nies minkejja li kienu ftit snin wara l-ewwel gwerra qegħdin fl-1931 ġabu l-aħjar ġebel, l-aħjar bennejja biex bnew dan il-monument kbir lill-Verġini imqazza Marija. Fil-fatt, f'dik is-sena stess hawnhekk ġie konsagrat. Jgħidu li f'dik il-ġurnata ta' Diċembru il-ksieħ li kien hemm kien ixoq il-Adam tant kemm kienet ġurnata ta' xita u ġurnata kiesħa, imma n-nies xorta ġew għal jum tal-konsagrazzjoni tas-santwarju tal-Madonna ta' Pinu, u l-Papa ta' dak iż-żmien ta' il-privileġġ li kif Santa Marija Maġġore hija waħda mill-Bażilika Maġġuri din ta' Pinu tkun Bażilika Minuri, xi ħaġa kbira għad-Djoċesi ta' Għawdex għall-Gżira ta' Tletoljiet. Fejn bnew għall-Knisja tal-Madonna illi aħna ngħidula Santa Marija Maġġore? Fis-seklu 9 u nispiċċa kienet diġà tissemma tradizzjoni li fil-lejl bejn l-4 u l-5 ta' Wissu fejn ridu jibnu din il-Knisja l-Madonna, deret lill-Papa Liberju qaltlu dil-Knisja bnija fejn tinżel il-borra, mhux silġ, tinżel il-borra. U fil-fatt hekk ġara fuq l-Olja Esquilin bħal mija l-Olja Vatikan
waħda mis-7 li jdawru l-Ruma bnew din il-Knisja li tfakkar l-imħabba tal-poplu lejn Marija li hija omna. Intom li qegħdin tarawna, isseguna, il-Madonna llum lil Malta, lil Lawdex, lil familji tagħna, lilna li niġu tapinu u ngħidula Marija Santissima, uri li inti omna. U l-Madonna mis-sema f'dawn l-erbat tgħidilna. U intom uruni li intom uliedi, mhux bit-paċ imma bil-fatti. Irresqu issa lil-mulej bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis it-talb tagħna. Nitolbu għal Papa Ljun kemm għandnax nirringrazzjaw lil Alla għalih fil-linja li jieħu f'dak li hu essenzjali, f'dak li hu veru, f'dak li huwa l-paċi tal-qalb tal-bniedem u l-paċi fid-dinja. Inkomplu nitolbu għall-isqof tagħna Anton, hekk nitolbu għas-saċerdoti li jaqdu f'da s-santwarju għandhom sejħa partikolari, il-konfessuri li jiġu hawnhekk il-ġurnata kollha biex jilqgħu il-pellegrini, in-nies, tolbu għas-sisters tagħna. Hekk nitolbu biex aħna nkunu verament dawk illi nxerdu d-devozzjoni vera, autentika lejn il-Madonna. Nitolbu. Qed nitlob għal wieħed patri reliġjuż, qed nitlob għal familja Karwana, għalu li semmi l-isem, mhux soltu nsemmi l-ismijiet, ma qalu li semmi għax qegħdin mill-Awstralja nsegwukom, familja Karwana Xavier. Hekk nitolbu lill-Madonna għal dawk li qed jieħdu l-kura l-Ingilterra, għandna ħafna, dik it-tarbija li qed tiġġieled mal-ħajja, dawk li deħlina l-operazzjoni dal-għodu f'Mater Dei jew Għawdex, dawk li qed jistennew riżultat fuq saħħithom. Nitolbu ismana, tolbu għal min tilef il xi ħadd ta' għażiż, min mietlu xi ħadd jiġifieri, u għadu fil-bereavement, allura jkollu bżonn ħafna l-għajnuna tal-Alla u tal-Madonna. Nitolbu ismana. Kif rajna l-ħeġġa tal-Awċin u l-Maltin biex tala dat-tempju, il-ġebel taf mill-liema barriera qatowh, mill-barriera tal-qlub ta' min iħobb il-Madonna, irresqu it-talb tagħna aħna l-għandna responsabilità illum biex tapinu jkun dak li hu. Hekk billi inti stess tkun dixxieplu apostlu tal-Madonna lejn dan il-post għażiż waqt li nselmula u ngħidula Qaddisa Marija Omm Alla. Mulejna aw bħidmitna fuq altare irrodulek ħerqani. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla l-Missier illi jista' kollox. Nitolbuk mulej ikonna l-għajnuna ta' ibnek magħmul bniedem u li twilet minn verġni bla ma naqqas iżda qaddes ix-bubija ta' ommu
inaddafna minn dnubietna u jagħmel li l-offerta tagħna tkun toġbok bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej makom. Nerfoq lubna l-fuq. Iż-żuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tassew mulej mis-Sir Qaddis. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Infaħruk imberkuk. U nxandru l-kobor tiegħek fil-maternità tal-Verġini Mqadsa Marija li nislet liben tiegħek il-waħdini bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' xbubita tat lid-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Mal-anġlu u l-qaddis ninfaħruk u bil-qalb intennulek qaddis. Osanna floli tasmewin, imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna floli tasmewin. Qaddis tas-sewint mulej, intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien ser jingħata u minn raj ħibati ħal ħobs rad il-ħaj qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa rad il-ħajr, ta' li d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabru, inxandru u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħaj għax oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Biċ-ċokon tagħna qed nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf li mħabba flimkien mal-Papa il-jum l-isqof tagħna Anton il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna illi għalihom qegħdin nofru dan is-sakrifiċċju tal-Quddisa l-Erwieħ Anġelu Marija Portelli u l-familjari, Gregory u Margaret Buttigieg, Vince Bohaġar, Giuliano Rosa Portelli, Carmen Seguna, illi oġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja, għamilli kif huma bil-mamudija, mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxuxtaw għal ħajja. Ftakar ukoll futna illi raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini Mqadsa Alla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli, mal-Qaddisin kollha illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamilli magħhom infaħruk u insebbkuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen.
bibtija għanna l-ġesu għawnek, kiben Marija, namlu l-qalb, intennu talba ta' salvazzjoni tagħna, missierna. This is the community of Africa. Għal-mana, la d-daħħannix. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, ħatina fit-tiba l-ħina tijak il-paċi fi żmienna. Nkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għaxtijek jassaltna l-qawwa bil-glorja għal-dejjem. Lej Ġesu Kristu li jett l-apostli tijak inħallilkom slim, natikom slim tijek. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tijek. Għatija slimu laqda li trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Nibqgħu bil-wifqa u ngħidu bil-qalb. Ħaruf Talla li tnekkid nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tnekkid nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tnekkid nubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf Talla. Danu li jneħħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf mulej. Ejt kelma waħda u ruħi tkun. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu iħarsuna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Ilna kelma Ġesu bin Allah. Dewetta int Marija, il-fema fi twemmi, għax aħna rridu il-Ġesu.
Ejjew issa fiskiet kirroddu ħar lil Ġesu. Ikollna l-fidi li kellha dik il-mara li ma qatetx qalba. And he wasn't mentioned. Stash. Qed jgħidulna biex nitolbu għal tifel li għandu bżonn tal-partikolari stax jisma' aw il-familja tiegħu, familjari. Hekk imma f'qalbna qed nitolbu għal ħafna nies. Forsi dit talba tmur ukoll għalik. Tolbu għal dak il-reliġjuż għandu bżonn ħafna talb. Tolbu għal dak il-missjonarju li jista' jaqta' qalbu. Nitolbu għal dawk in-nies li qatgħu qalbhom. U ħanużaw talba sabiħa. Tinsewx qegħdin fil-kwindiċina, diġà għandna 6 minn 15. Għandkom talba fil-bankijiet. Ħudu anke magħkom ħalli titalmu bl-amment, bil-wieqfa. O Marija wisgrazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna nagħtu kull foħrija, sabiex miegħek imħennija niġu żgur fl-eternità. Nitolbu issa li ħadna semm il-mejda tas-sema, nitolbuk mulej biex għat-tiba tiegħek neħilsu minn kull deni li jħeddidna, aħna u nagħtu ġieħ lill-omna imtella fis-sema bi Kristu Sidna. Amen. Ħanejdu 3 Ave Marijiet ħalli l-Madonna tkompli tiġbed il-qlub. Anke int ħanitolbok żewġ affarijiet. Kompli ħeġġeġ biex illum ta' qabel tal-aħħar u nhar l-erba' li ġejja nġibula ħafna qlub lill-Madonna li qed ifittex Ġesu. Kunu intom ukoll l-appostli ta' Marija, dixxipli ta' Marija marbutin ma' tapinu. Ukoll il-lejla l-Knisja ddum miftuħa sal-10. Il-pellegrinaġġ tal-Fontana jasal hawnhekk fis-6:15, ngħidu r-Rużarju fis-6:30 qudiesa. Ġibu ħafna nies għaddu l-kelma għal Velja, il-Velja fl-14. Fil-pjazza għal-Frisk ikun hemm is-seating għal kulħadd nibdew fit-8. L-aħħar ħaġa nixtieq lil kol kemm intom ikolkom ktejjeb żgħar ħriġnieh ta' pinu jismu l-kwindiċina tal-Madonna tal-Għid tal-Assunta. Ħalli d-dar tkun tistgħu tagħmlu hemm talba għal kuljum. Tistgħu takkwistaw għandhom l-aħħar ftit kopji mill-ħanut tas-souvenirs. Wara dawk minnkom li tixtiequ nirċievu l-barka tal-om u nagħmlu t-talb tagħna bil-kurunella fil-kappella. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Slima lik Marija, bil-grazzja minnija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja minnija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Issa fissija. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Nitolbu l-Madonna ta' pinu dbirek lilna u dbirek il-din it-tarbija. Stax Borun. O Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba, laħna grazzja noħorġu minna. Morru fil-paċi ta' Kristu.
Sintendi l-intenzjonijiet tan-nies kemm dawk miktubin u kemm oħrajn qed jgħiduli jekk b'xi ommijiet illi ħadu risposta negattiva, ejjew nirringrazzjaw anke għat-tajjeb hekk li l-Madonna qed tagħmel magħna qed tagħtina ħafna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Sant, vuċi waħda, slim għalik u xbejba. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Kif Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Malta u Għawdex gżejjer tiegħek. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Min ġol ġenna ja ħanina ħarsa lejja. Min bil-qdussija ruħna mżejn. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Aħna wliedek smajna għaleh f'din l-amara mqazza tiegħek. Tajja lejk inġbarna, ma nsibux li fqena. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Jekk inħarsu lejn ġbijietek bl-akbar fer qalbna titenna, għaliex minna ħirġa dija li tfakkarna dik tal-ġenna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija, ħares lejna. Nissel f'qalbna nar ta' maħabba lejn Ġesu Sidna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Al-Madonna Capilla, very